Hemm Miktub, programm ta' tagħlim Bibliku mwassalilkom mill-Komunità Messianic Malta. Il-kellim tal-lum, Martin Stivala. Inselmilkom ħbib tiegħi u nilqakom ma' tieni programm fis-sensiela li aħna qed insemmu il-marka tal-bima u l-gwerra kontra l-qaddisin. Infakkarkom li qed tisimgħu il-programm Hemm Miktub. Illa li huwa programm fejn fih niddiskutu x'hemm miktub fil-kelma t'Alla u bħal mednilkom fl-introduzzjoni diġà bħalissa qed nitkellmu fuq is-suġġett ta' x'ser jiġri fil-futur skont il-ktieb tar-Rivelazzjoni illi meta naqraw l-Antik Testament insibu illi dak li ser ngħaddu minnu diġà qiegħed miktub hemmhekk diġà għadda ħadd ieħor minnu huwa mera biex inkunu nafu min xiex irridu ngħaddu bħalma qal fil-fatt l-Apostlu Petru li daw il-kitbiet qegħdin hemmhekk ta' eżempju għalina biex aħna nkunu nafu, imma rridu nistudjawhom. Semmejna fl programm kif il-Knisja Moderna tgħidlek ibda qra l-Bibja mit-Testament il-Ġdid. Meta inti tagħmel hekk tkun qed titlef is-sugu kollu ta' x'ġara fit-Testament l-Antik, allura ma tkunx qed tisma' minn dak li qed jgħid Petru meta qed jgħid isma'. Dak li hemm fil-kitbiet u Petru kien qed jirreferi għat-Testament l-Antik għax dak kellu dak iż-żmien, ġie miktub għalina biex ikun ta' eżempju. U bħal qedtilkom illi hemm rakkonti illi ħanaqrawhom dal-waqt niġu għalihom illi jiddeskrivu x'ser jiġri lill-Knisja se jiġri fid-dinja f'dak li hemm miktub fil-ktieb tar-Rivelazzjoni. U biex niftħu l-programm tagħna illum se nibdew bis-sezzjoni li ħansejħula dan il-programm ħansejħulu il-marka. Biex naraw dina il-famuża marka tal-bima dik li ħafna jsibuha 666, dik li ħafna jsibuha ċippa, ħafna jsibuha tista' tkun tatu. Bit-teknoloġija kif nisejjera ma nistax ngħidu dil-marka x'tista' tkun, nafu biss li hija marka u ħafna jsibuha bħala ċippa. Imma ejja ħanaraw x'tajt il-kelma iktar milli x'jgħid il-bniedem. U jekk niftħu l-ktieb tagħna tal-Apokalissi jew nkella tar-Revelazzjoni, jiddependi x'Bibja għandek, kapitlu 13 vers 16 insibu miktub hekk. Hija il-bima iġġiegħel lil kulħadd iż-żgħir u l-kbir, l-onja u l-fqar, il-ħilsa u l-sira, kulħadd issillu marka fuq idu l-leminija fuq ġbinu. Vers 17 biex ħadd ma jkun jista' jixtrew bih jekk ma jkollux fuq il-marka tal-isem il-bima u n-numru ta' isima. Dan qrajna anke fil-programm l-ewwel wieħed dan il-vers żewġ tifrus. Imma huwa interessanti edna li hija ċ-ċippa u edna wkoll li ċ-ċippa biex nagħmlu recap fuq tista' tkun ċippa li nsibu fuq l-ID, tista' tkun li nsibu fuq il-passaport, tista' tkun li nsibu fil-credit card. Bit-teknoloġija rapitada din iċ-ċippa tista' tintelab ħafna informazzjoni illi jekk inti ma tkunx aċċettat meta tmur biex tixtri b'dil card tingħalaqlek ma tistax tuża, ma tistax tixtri, ma tistax tbieħ, ma tistax tagħmel negozju, ma tista' tmur imkien, ma tista' tagħmel xejn. U il-famuża mistoqsija li jiena niltaqa' ħafna magħha meta nitkellem man-nies fuq il-kelma t'Alla u niġu biex nitkellmu fuq dan is-suġġett, jgħiduli imma jekk jiena nieħu ċippa llum jiena meqjus li aċċettajt il-marka tal-bima, illa qed ngħidu dan, illa li illum il-ġurnata diġà minn qed jieħu dal-famużi ċipep. Pereżempju jiena għandi kelba u l-kelba tiegħi hija ċċippjata. Issa, huwa ħażin u żgur li le. Jekk jiena nieħu ċippa llum, huwa xi ħaġa ħażina, jiena nkun qed nieħu il-marka tal-bima u r-risposta tiegħi fuq din il-mistoqsija ħanerġa' nagħmililkom ċara l-mistoqsija din. Jekk jien nieħu ċippa llum, jiena meqjus li aċċettajt il-marka tal-bima, il-mistoqsija tiegħi ir-risposta tiegħi dik il-mistoqsija hija le. Li tieħu ċippa llum mhijiex il-marka tal-bima. Ejja ma niġrux, isimgħu il-programmi kollha, illa anke f'dal-programm stess se nispjega x'qiegħed ngħid, illa li naf li jkun hawn min jemmen li ċ-ċippa hija 666 jibda jaqbes u jibda jemmolla li jiena qed ngħid l-ereżijiet. Imma jiddispjaċini meta nisma' ħafna jgħidu l-ereżijiet illa għax ma qrawx x'hemm miktub fit-Testament l-Antik. Allura waslu għall-konklużjoni tal-bniedem u mhux ta' Alla.
ħankompli nispjega. Iċ-ċippa waħida jekk tiġi introdotta, li jista' jkun li tiġi introdotta, iċ-ċippa waħida mhijiex il-marka tal-bima, imma hija parti mill-marka. Biex inti tieħu ċippa tkun tikkwalifika. Mhux kulħadd jista' jmur jgħidlu tieni ċippa. Le, tikkwalifika għaliha. Issa, xi kwalifikak għaċ-ċippa u xi ddiskwalifikak għaċ-ċippa ħanitkellmu fuqhom fuq dan il-programmi. Imma li rrid inwasslilkom il-messaġġ huwa li ċippa waħida mhijiex il-marka tal-bima. Il-marka tal-bima hija dik li twassal biex inti tkun intitolat tieħu iċ-ċippa. Jekk inti m'għandekx il-marka tal-bima, ma tistax toħodha dik iċ-ċippa. Ejja ħankomplu naraw. Il-mistoqsija allura tiġi waħedha diġà qiegħda fuq fomkom, allura x'inhi il-marka tal-bima? U hawnhekk huwa fejn irridu naraw xi tgħid l-Iskrittura, u l-Iskrittura tgħidilna, il-kelma Alla tgħidilna li il-marka tal-bima hija s-sistema li diġà qiegħdaw, diġà bdiet tinħoloq ilha naqra d-dejja, bħalissa qed naraw ħafna affarijiet li jappartjenu għas-sistema tal-bima, jiddaħlu minn gvernijiet mad-dinja kollha, inkluż dan il-pajjiż, jekk maħniex minn ta' qoddim biex indaħluhom f'dan il-pajjiż. U din is-sistema tirrappreżenta disobbedjenza kontra Jehova u Jexua, kontra Alla l-Missier u Ibnu. Dik hija il-marka tal-bima, li tkun diżubbidjenti lejn Alla u lejn Ibnu il-Messija, is-Sid u s-Salvatur tagħna. U kif tkun diżubbidjenti lejn Alla? Kif tkun diżubbidjenti lejn Jexua s-Sid u s-Salvatur tiegħek? Billi ma timxix mal-kalma tiegħu. Billi tajt il-lissa isma' l-liġi tiegħu ma tixtot, il-liġi tiegħu llum spiċċat, il-liġi tiegħu ġiet abolixxita. U allura issa m'hemmx linji gwida ma xiex nimxu. Dik hija diżubbidjenza ħbib tiegħi lejn Alla l-Missier Jehova u Ibnu Jexua. Huma biss dawk in-nies li jiġħdu lil Alla li jkunu permessi jieħdu sehem fl-ekonomija tad-dinja. Għaldaqstant huma jiġu awtorizzati li jistgħu jieħdu l-marka. Dawk in-nies li jiġħdu l-Alla. Kif ħadd iġħdu l-Alla? Jiena Kristjan, jiena born again. Jekk inti m'intix timxi mal-kelma tal-Alla li tajt li int Kristjanu born again ma jfisser xejn. Jekk inti qed tiċħat il-liġi tal-Alla u da ħanaraw ħbib tiegħi ħanarawh iswed fuq l-abjad. Jekk inti teqpa' tgħid illi liġi tal-Alla llum ma toġġ, jekk inti teqpa' tgħid illi m'hemmx għalfejn inżommu s-sibt qaddis, jekk inti teqpa' tgħid illi llum nistgħu nieklu kollox, inti qed tkun f'diżubbidjenza lejn Alla il-Missier. Da ħanarawh mill-Bibja. Ħanispjegaw kollox ħanispjegaw. Ftakru illi il-marka hija hemm simbolikalment kif ukoll fiżikalment sistema, sinjal ta' sistema satanika. Dik li ħafna jsibuha bħala in New World Order. In New World Order, x'jiġifieri New World Order, jiġifieri ordni ta' dinja ġdida li qed narawha tinbena bħalissa u minn hawn ftit żmien ieħor fil-futur qarib żgur li ħatasal u naslu għaliha din in-New World Order, din is-sistema tad-dinja ġdida, sistema ġdida fid-dinja fil-fatt. U hija dik li hija l-marka tal-bima. Tkun parti minn dik is-sistema ġdida tad-dinja biex inti tkun tista' tieħu iċ-ċippa. Jekk inti m'intix parti minn dik is-sistema, allura m'intix intitolat tieħu ċippa. Allura tgħidli ma jistax inkun parti minn dik is-sistema u żgur li le. Il għaliex dik is-sistema hija sistema fejn hija f'diżubbidjenza assoluta, diżubbidjenza totali lejn Alla. Gvernijiet li għaddu liġijiet li huma faħxija, li huma moqżiża, li Alla jgħidilna tagħmluhomx. Gvernijiet daħluhom u popli segwuhom, popli jimxu warahom. Dawk intitolati jieħdu ċ-ċippa għax qed jiffollowjaw il-gvernijiet ta' pajjiżhom li ħajkunu mmexxija minn persuna waħda. Il-kelma se jaħlu man of sin, il-bniedem ta' dnub li huwa il-precursor dak li għandu jiġi
qabel jiġi l-għadu, qabel jiġi Satana u jagħmel ħerba. Hemm xi ħadd li tinsewx bibtej daħan semmuh dal-argument u ħana ġon semmuh. Ix-xitan ma jaf jagħmel xejn oriġinali, ix-xitan jaf biss jikkopja. Bħalma Jaxxua kellu l-Ġwann il-Battista jippreparalu triq u jgħajjed fid-deżert ħejju triq għal mulej, l-istess ħajkun dan il-bniedem ta' dnub dal-man of sin li ħajkun qed iħejji it-triq għal Satana. U biex iħejji triq għal Satana ħaġa waħdem. Kun diżubbidjent lejn Alla. Hemmhekk inti qed fi triq għal Satana. Allura tista' tuħu ċippa. Imma jekk inti ħateqpa timxi mal-liġi tal-lek, inti ħateqpa żomm is-sibt qaddis, jekk inti ħateqpa ma tikolx laħam li mhuwiex ikel, jekk inti ħateqpa tiċċelebra l-festi tal-mulej u ma tiċċelebrax il-festi tad-dinja, int ma tistax toħu ċippa. Inti ma tistax ikollok flus, issa tittar kif se tagħmel biex tiekol. Ħadd tiġi skomunikat mid-dinja, kulħadd tiwarbek, jibżaw jgħinuk, anke nies li jixtiequ jgħinuk, jistgħu jkunu familjari tiegħek stess, tinsewx xtejt il-kelma ħbib tiegħi. Illi huma ħbieb, illi huma aħwa, anke aħwa f'Jaxxua jgħidu illi ħajtuk fidej l-għadu. Ħajkunu aħwa fi Kristu stess li jtuk fidej l-għadu. Illa x'minna li jom li huma qed jagħmlu tajjeb. Illi inti qed tagħmel ħażin qed iżżomm il-progress tad-dinja x'qed timxi mal-liġi talla. Ħabba fik ma nistgħux nimxu l qudiem. Nies illi jemnu fi Kristu, illi kontra tagħna ma jemnux li tista' timxi mal-liġi, li trid timxi mal-liġi. Allura għalihom aħna ħankunu ostakolu. Huma daw l-istess nies li ħajtuna fidej l-għadu. Diġà warbuna, għatawna minn fuq Facebook, issa jonqos jadduna lill-għadu. Mhux problema, dik hija profesija u aħna nilqawha bidejna miftuħa grazzi l-mulej. Ejja ħankomplu. Ejja ħanispjega. Illa għaliex ħafna jedunna imma m'hemmx miktub li tittuħodha fuq moħħok u fuq idejk, allura din mhux xi tip ta' marka, mhux xi ċippa, mhux xi tatu. Ejja ħanaraw xtejt il-kelma. Nerġa' nidilkom żommu f'moħħkom. Ix-xitan mhuwiex oriġinali, ix-xitan jikkopja biss jaf. Tajjeb? Mela, ejja ħankomplu. Għad ħsibtu verament ġifieri l-marka tkun fuq moħħok u fuq idejk. Jew inkella inti fit-knisja fejn tattendi d-denominazzjoni tiegħek dejjem pritkat li hija ċippa, allura inti moħħok ikkondizzjonat li huwa ċippa. Iva ta' ċippa għax hekk għalunna fiċ-ċerċ. Ejja ħanaraw xtejt il-kelma fl-Antik Testament fuq din il-famuża ċippa. Mbagħad inqabluha ma' dak li qed tgħid fit-Testament il-ġdid. Iftħu l-Bibja tagħkom fil-ktib ta' Eżodu, kapitlu 13, vers 8. U Eżodu 13, vers 8 jaqrek. U dakinhar għandek tgħid lil-ibnek, dan nagħmillu tal-li għamel il-mulej miegħi meta ħariġni mill-Eġittu, u din tkun għalik sinjal fuq idejk u tifkira bejn għajnejk. Biex il-liġi tal-mulej tkun fuq fommok, għax il-mulej kellu juri l-qawwa ta' driegħu biex ħarġek mill-Eġittu. Mela, kif kien ser ringrazzjah il-poplu Iżraelit li l-Alla Jehovah li ħarġu mill-Eġittu? Billi kien se jkollu sinjal fuq idejh u tifkira bejn għajnejh. Biex il-liġi tal-mulej, mela diġà qed naraw hija il-liġi tal-mulej li għandu miktub fuq moħħu u fuq idejh. Ma qed naraw l-Alla jagħmilhom l-ebda ċippa u l-ebda tatu fid-deżert ġewwa Eżodu, fil-ktib tal-Eżodu. Ma qed naraw l-Alla jagħmel l-ebda ċippa lil ħadd. Ejja ħanaqraw issa l-ktib ta' Deuteronomju. U f'Deuteronomju ħanaqraw minn kapitlu 6 minn versi 6 sa 8. Żomm f'qalbek dan il-kliem. U dawn il-kmandamenti li qiegħed natik illum. Tennihom lil uliedek u tkellem fuqhom meta tkun f'darek u meta tkun miexi fit-triq u meta timted u meta tqum. Torbothom b'sinjal ma' jdejk u ddendilhom bejn Mela x'qed jedinna Allaw, qed jedin nisma' il-kmandamenti tiegħi, il-kliem li qed ngħidlek jien, il-liġi li tajtek, it-Torà, orbota ma' jdejk u dendilha bejn Xi darba qed naqraw hawnhekk illi Alla għamlilna xi ċippa jew xi tatu. Issa naslu xi ġifieri mdendlin bejn
u miktubin fuq idejk, torbothom ma' idejk. Issa naslu, naf li diġà wasal għall-konklużjoni tu qed jitħaq, imma daka inħallu ħal minnu moħħu malu u ma jridx jisma' bil-verità. Immorru f'Dewteronomju kapitlu 11, vers 18. Edu dawn il-kelmit tiegħi, il-kelmit tiegħu, il-liġi, il-kmandamenti, it-Torah ta' Jehovah, għarax qed jgħidilna. Edu dawn il-kelmiet tiegħi f'qalbkom u f'moħħkom. Orbtuhom b'sinjali ma' jdejkom u dentluhom bejn għajnejkom. Issa għajdu li intom f'daw it-tlet tifrus differenti li qrajna, naraw il-Alla qed jgħidilna orbtuhom ma' jdejkom u dentluhom bejn għajnejkom. Rajna x'imkien li tittamel xi ċippa jew xi tatu, xi barcode ma' moħħok jew ma' jdejk, imkien. Imkien. Il-marka ta' Alla jew is-sinjal li bih nuru li aħna t'Alla hija l-liġi. Inti turi li int ta' Alla meta inti issegwi l-liġi. Li ma toqtolx qed tħobb il-lajrek, li ma tisrax qed tħobb il-lajrek, li ma tagħmilx adulterju qed tħobb il-lajrek, li ma tixtieqx affarijiet, li ma tidajx qed tħobb il-lajrek. Imma biex tħobb il-Alla rid tkollok Alla wieħed, ma semmix l-isem t'Alla fil-batar, trid iżżomm is-sibt qaddis u trid ma tagħmilx idoli. Din hija l-liġi t'Alla ħbib tiegħi, daw rid ikollok f'moħħok. Daw rid ikollok bejn għajnejk, daw rid ikollok marbutin ma' jdejk. Issa naraw x'jiġifieri tfisser il-kelma marbutin ma' jdejk. Ejja ħalli naraw Alla x'jgħidilna fuq liema parti tal-liġi hija meqjusa illi aħna tiegħu. Illa li kif qed ngħidu, la toqtolx, la tisraqx. Daw huma affarijiet li nsibuhom anke fil-liġi ċivili, fil-liġi ta' kull pajjiż, dak kollha nobduhom. Iva dawk nobduhom għax dak huma liġi tal-pajjiż. Imma Alla m'għalx li l-liġijiet minn 5 sa 10 huma sinjal li aħna tiegħu. Alla semma liġi partikolari, kmandament partikolari fejn qal isma' jekk iżommu dan il-kmandament, intom turu lid-dinja li intom il-poplu tiegħi. U hawnhekk nibdew nilfsu l-kallijiet. Ejja ħalli flimkien immorru fil-ktieb ta' Eżodu, kapitlu 31, vers 13. Kellem lill-ulied Iżrael u għajdilhom hawnhekk qed naraw li Jehovah jkellem il-Mosè. Alla l-missier ikellem il-Mosè. Kellem lill-ulied Iżrael u għajdilhom. Fuq kollox ħarsu s-sibtijiet tiegħi. Għax dan hu sinjal bejni u bejnkom minn ġenerazzjoni għall-oħra li jien il-mulej li nqaddiskom. Dan il-vers ikompli u dan il-vers jekk tinżlu aktar l-isfel jiena ma nkledejtux fin-noti tiegħi, imma nħeġġiġkom aqraw ġiex tivrus li tal-isfel u waraw x'jiġri minn ma jżommx dan il-kmandament. Il-kelma tgħidilna f'dan il-vers, versi forsi 15 jew 16, li minn ma jżommx is-sebtijiet jinqatel spiritwalment, imut, Alla ma jaqpax jafu. Aqrawh intom, toqgħodux fuq qed ngħidilkom jien. Esodu kapitlu 31 versi 13, 14, 15, 16, ħatiltaqgħu magħha żgur. Min ma jżommx dan il-kmandament imut jedinna l-mulej, jinqata minn mal-poplu tiegħu, jinqata minn mal-Knisja ta' Alla. Għax fi knisja oħra tal-bniedem tista' teqpa' anzi jgħidulek biex teqpa' magħna trid iżżomm is-sibt. Jekk iżżomm is-sibt jipprovaw iċċuk u tifhem? Din hija d-differenza. Dan hu sinjal bejni u bejkom minn ġenerazzjoni għall-oħra li jien il-mulej li nqaddiskom. Qed jgħidilna Alla stess, dan huwa sinjal bejni u bejkom. Ejja aħna ġusta ninżlu immorru naqra fil-ktieb ta' Eżekjel. Eżekjel kapitlu 20 vers 12. U Eżekjel kapitlu 20 vers 12 jaqra hekk. U tajtom is-sibtijiet tiegħi biex ikunu sinjal bejni u bejnhom
u jkunu jafu li jien il-mulej li konsagrajthom. Kif se jkunu jafu in-nies tad-dinja li aħna ikkonsagrati mingħand il-mulej? Peress li nżommu s-sibt qaddis. Aqraw dak il-vers. Tajtom is-sibtijiet tiegħi biex kunu sinjali bejni u bejnhom u jkunu jafu li jien il-mulej li konsagrajthom. Qed jerġa' jgħidilna t-tieni darba. Diġà t-tieni darba di, is-sibt huwa sinjal bejni u bejnkom li żommu s-sibt qaddis. Issa mmorru f'Eżekjel neqgħu l-istess kapitlu 20 u darba ninżlu vers 20. U f'dan il-vers Jehovah jgħid hemmhekk, qazzu s-sibtijiet u jkunu dawn sinjal bejni u bejnkom ħatkunu tafu li jiena il-mulej Alla tagħkom. Kif aħna nkunu nafu li l-mulej Jehovah huwa Alla tagħna peress li nżommu s-sibt qaddis. Issa tinsawx xiqrajna f'Esodu 31-13 u min jgħid imma dak issa spiċċa. Le, Alla ma jgħidx. Alla jgħid minn ġenerazzjoni għall-oħra. Ma qallinniex imbagħad jieqaf meta jmut Jaxua, ma qallinniex imbagħad jieqaf meta jinkiteb l-ittra tal-Galatin, imkien. Anzi, jekk naqraw l-ktib tar-Revelazzjoni, naraw illi Ġwanni f'jum il-mulej fis-sibt kien qed iżomm is-sibt qaddis, kien qed iqatta' l-ħin mal-mulej, kien qed jimmedita jistudja l-kelma u jitkellem Alla fejn dellu Jaxua u tah il-ktib tar-Revelazzjoni f'jum il-mulej. Jum il-mulej mhux l-Easter, jum il-mulej huwa s-sibt, kien għadu u jeqpa'. Ejja ħammorru Iżajija, kapitlu 8, vers 16. Jien naqfel din ix-xhieda u nissiġilla it-talim fid-dixxipli tiegħi. Meta inti taqra dak il-vers fil-lingwa oriġinali, fil-lingwa Ebrajka, il-vers jaqra hekk: jiena naqfel din ix-xhieda u nissiġilla it-Torà, il-liġi tiegħi, jiġifieri fid-dixxipli tiegħi. Mela, min huma id-dixxipli ta' Alla? Id-dixxipli ta' Alla huma dawk li huma iddixxiplinati fil-kelma tiegħu. Dawk li għandhom il-liġi tiegħu u jimxu fiha, dawk huma dixxipli. Dawk li jgħidu l-liġi ma tixtod, dawk li jgħidu s-liġi ġiet abbolita, dawk li jgħidu l-liġi m'għandniex għalfejn nżommuha llum huma dixxipli tal-bniedem li jkun qed jellimhom hekk. Imma biex tkun dixxiplu tal-Alla, Alla stess qed jgħidilna jien naqfel din ix-xhieda u nistiġilla it-talim li huwa it-Torà, il-liġi fid-dixxipli tiegħi. Ma li jekk int verament dixxiplu tal-Alla, int għandek il-liġi, għandek it-Torà issiġillata fik. Issa, jekk issiġillata fik, jiġifieri qiegħda ġo moħħok, kitibjielek ġo moħħok il-mulej, ma millek l-ebda ċippa u ma millek l-ebda tatu fuq moħħok. Sempliċiment ta' il-liġi fetaħlek għajnejk, rajta, aċċettajta u issa qiegħda ġo moħħok. U tistudja bl-amment. X'iswa li tkun taf il-vrus u l-kapitli tal-Bibja bl-amment, tat-Testament il-ġdid bl-amment, meta ma tafx il-liġi xi tajt. Ejja ħankomplu. Għalkemm issa nafu minn dawn l-erbati vrus, nafu x'qed jgħidilna Alla qed jgħidilna permezz li żommu il-liġi tiegħi dinha tkun marka fuqkom. In-nies ħajndunaw li intom tiegħi. F'kelma waħda fit-tribolazzjoni meta ħibdejn għall-inkwit, intom ħatiġu persegwitati għax in-nies ħajndunaw li intom tiegħi għax iżommu s-sibt qaddis. Allora jekk inti ma żommx is-sibt qaddis, huwa sinjal li inti m'intix ta' Alla. Hekk qed jgħid hawnhekk. U qed jgħidilna l-erba' darbiet. Ma qalinniex darba, qalilna Esodu 31. Eżekjel 20 vers 12, Eżekjel 20 vers 20 u Iżajja kapitlu 8, 4 darbiet. Alla qed jagħmel enfasi, jekk Alla qed jagħmel enfasi fuq xi ħaġa, sinjal li hija importanti. Li kieku ma kienitx importanti, ma kienx jagħmel enfasi fuq Alla. Imma qed jgħidilna 4 darbiet li żomm is-sibt qaddis huwa sinjal li bejni u bejnkom li intom il-poplu tiegħi. Bekk tinarfu li intom il-poplu tiegħi. Mhux għax mur toqgħod tolli jdejk fl-ewwel fil-lira u tajjer praise the Lord. Imma xi żomm is-sibt qaddis għax timxi mal-liġi tal-Alla, għax timxi mat-Torà. Dak huwa s-sinjal li bih ninarfu li aħna ta' il-poplu ta' Alla.
U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti ħbib tiegħi. Jiena dejjem ngħid meta nkun qed nagħmel il-Bible Studies mal-grupp tagħna illi jiltaqa' nhar ta' Sibt filgħodu nintaqgħu is-Sibt aħna x'il-kelma hekk tgħidlek is-Sibt żommu qaddis, għattaw mal-mulej għamel laqa qaddisa ġifieri iltaqgħu għamlu Bible Studies qed tgħid il-kelma u aħna hekk nagħmlu kull nhar ta' Sibt filgħodu. U nżommuh qaddis għaliex huwa importanti. Min hekk irridu ninarfu ħbib tiegħi. Nerġa' ngħidilkom 4 darbiet qed jagħmel enfasi l-mulej, mhux qed jgħidilna hekk għal xejn. Ma nqpawx insabtu saqajna u nissoppervjaw u ngħidu sma' dak il-kmandament illum m'għadu xjott. Għaliex qed nagħmlu bħalma Jaxua stess qal lid-dixxipli tiegħu meta qallhom għall-Fariżej lill-Fariżej qallhom intom il-Fariżej bil-liġijiet tagħkom dak li intom qed tgħidu qed titfgħu n-nies ġol infern. Għax qed tixbduhom warajkom. Għandna programmi sbieħ interessanti qed nagħmlu Bible Studies tal-għaġeb kemm id-dixxipoli li kienu miegħu anke l-apostli stess 3 snin u nofs ma' Jaxua u ma femuhx. U hemm rakkonti fejn juruna li ma femuhx. Ma femux minn kien. Ejja noqogħdu attenti ħbieb, illa li bħalma kienu hekk ngħidu imqarqin dawk li kienu mażolin. Ekku kol se jkunu mqarqin ħafna nies li għandhom pożizzjoni tolja fil-knejjes u l-poplu ħajmur warahom għax jekk tqarqu dawk se jqarqu bil-popli. Jiena dejjem ngħid fil-Bible Studies li nagħmel jiena dejjem ngħidilhom illi jista' jkun li qed tiġi sistema fid-dinja fejn id-dinja ma tkunx tiflaħ aktar u joħorġu liġijiet jista' jagħti l-każ illi jgħidu isma' bl-istess paga li għandkom illum tidu taħdmu 6 ijiem. U mhux 5. Illa l-dinja qatet qalba, qatet nifisha ma nistgħux naslu u hemm bżonn nagħmlu dit tip ta' ekonomija. U toħroġ li jiġi fejn jgħidu isma' inti tibda taħdem mit-tnejn sas-Sibt u l-ħadd huwa off. X'se tagħmel? Ħatoqgħod għalik il-liġi? Se tmur mad-dinja jew se tobdi l-liġi tal-la fejn qallek is-Sibt żommu qaddis? U ma nqogħdux nidħlu f'argumenti fej dak issa huwa biss prinċipju, le mhux prinċipju, Alla għalija liġi hija differenti. Ma nqogħdux ngħidu issa llum tista' żomm kuljum qaddis, le, jekk inti taqla t-tieni kapitlu ta' Ġenesi Alla qaddes, jiġifieri separa qata għalih is-7 jum. Qal isma' daw is-6 ijiem huma differenti, dan il-jum huwa differenti minn daw is-6 ijiem dak li qal Alla. Dan il-jum, is-7 jum huwa differenti mis-6 l-oħra. Ma nqogħdux inġibu l-iskuża llum tista' żżomm kull jum qaddis, le, is-Sibt tiżżomm qaddis. Tista' tistudja l-Bibja kull jum, tfaħħal Alla kull jum, tagħmel Bible Studies kull jum, tista' tagħmel service kull jum. Imma is-Sibt tiżżommu qaddis. Is-Sibt irid ikun differenti. Is-Sibt Alla qalilna ma tmorrux għax-xogħol. La intom laqqas tħadmu l-ħadd ieħor dak li għandkom minn għandu s-seftur id-dar dakinhar trid tittielu off. Minn għandu l-ġardinar dakinhar irid tittielu off. Dan mhux qed ngħidu ħbib tiegħi xtajt il-kelma. U jekk ma tafux dal-affarijiet oqgħodu attenti se tkunu mqarqa u ħadd ittieħdu mal-kurrent tad-dinja bħalma diġà ħafna Kristjani hekk qed jiġrilhom. Ħafna Kristjani illi jinsaw l-Kristjaneżmu tagħhom. Meta jiġri xi ħaġa. U mmorru wara d-dinja, mmorru wara l-partit tagħna, mmorru wara n-nies li joġbu lilna u ninsawx qed jgħidella akkosta kollox. Se tagħmel inti? Se tmur wara d-dinja u ħateqpa' timxi wara Alla. Biex taqpa' timxi wara Alla tkun taf Alla x'qed jgħid. U bħalma diġà għedna biex inkunu nafu x'ser jiġri fil-futur irridu naraw x'ġara fl-antik. Biex nifmu it-Testament il-ġdid, speċjalment il-Ktieb ta' Revelazzjoni, irridu naqraw x'hemm miktub fit-Testament l-Antik. Allum ħanjefqu narawkom programmi oħor, nispera li terġgħu tingħaqdu magħna għal dan it-tagħlim, nispera li qed tissibuh ta' importanza u li qed jiftħilkom għajnejkom. Bħalma dejjem ngħidilkom ħbib tiegħi, qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, imma dejjem u biss fuq dak li hemm miktub fil-Bibja. Insellmilkom. Dan il-programm ġie mwassalilkom bl-għajnuna tal-ħbib tal-komunità Messianic Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru għas-sit elettroniku messianicmalta.org. Fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianic Malta.